70 mara beta medja ta' 29 sena u li ġejjin minn oqsma diversi tal-ħajja intażlu sabiex jipparteċipaw fil-programm tal-Partit Laburista Lead. Programm li wara r-rispons pożittiv li kien hemm għalih se jkun qed jitħaddem b'żewġ gruppi. Wieħed li jibda f'Ottubru li ġej u ieħor li jibda f'Marzu tas-sena d-dieħla. Kull programm idum sena. Nisa li ntażlu wara li fl-aħħar ġimgħat bord immexxi mis-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Bela iltaqa' f'sezzjonijiet individwali mal-applikanti. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-bord kien impressjonat bil-kwalitajiet u bil-potenzjal tan-nisa li applikaw għal dan il-programm. Tant li nbidel il-pjan oriġinali, dan hekk kif għall-programm li kellhom jintażlu 35 parteċipanta. Iżda kif spjegat il-koordinatur tal-Lidu membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli, il-Partit Laburista ħass li għandu jiftaħ il-bibien tiegħu għal iktar nisa fil-politika. Jiena ċerta li fis-snin li ġejjin ser nkunu qegħdin naraw anke l-kontribut tagħhom b'mod attiv ħafna fil-politika Maltija. U nħossni sodisfatta li bħala moviment irnexxielna narfu li teżisti sfida għaliex l-ammont ta' nisa fil-politika f'pajjiżna sfortunatament sallum il-ġurnata du wieħed baxx ħafna, imma m'għedniex hemm problema, għedna vera teżisti sfida u rridu nindirizzawha. L-età tal-parteċipanti tvarja minn 17-il sena għal 62 sena. 2 mill-parteċipanti li huma ommijiet stqarru ma' One News li applikaw għall-programm Lead għaliex jixtiequ jikkontestaw elezzjoni. Bħala soċjologa nanalizza ħafna kif tmur is-soċjetà u Lead kien l-opportunità li jagħtini anke nikkontribwixxi mill-aspett prattiku wkoll tal-analiżi li s'issa nagħmel bħala professjoni. Nemmen li nista' nagħti kontribut anke minħabba l-edukazzjoni li ħadd u minħabba il-professjoni li neżerċita. Politika dejjem kienet xi ħaġa li tattirani ħafna u finalment kien hemm inizjattiva bħal din, inizjattiva friska ħafna u li ħajritni ħafna biex nidħol nieħu sehem f'din l-inizjattiva. L-impenn tal-Partit Laburista jikkuntrasta mal-attitudni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fl-aħħar jiem iddiskriva inizjattivi bħal dawn bħala konvenjenza politika. Li wieħed jgħid se jiftaħ il-bibien u jaħseb li l-affarijiet se jissolvew waħedhom mhijiex soluzzjoni għaliex li rajna anke matul is-snin li meta inti il-problema tipprova taħbiha taħt it-tapit qatt ma tista' verament tindirizza u issolvija kif suppost. U għalhekk jiena kuntenta li ninsabu f'partit, ninsabu f'moviment li jaraf li n-nisa għandhom potenzjal kbir, li jaraf li n-nisa jistgħu jkunu parteċipi fil-ħajja politika Maltija. Min-naħa tagħha Deborah Xkembri li hija involuta fil-programm Lead spjegat li fil-fażi tal-għażla tal-parteċipanti spikkat l-aktar it-tweġiba tagħhom meta ġew mistoqsija jfasslu 3 inizjattivi għall-pajjiż. Hija rrimarkat kif permezz ta' dan il-programm il-Partit Laburista u x-xena politika se jsiru jafu b'nies ġodda u se jkunu kisba importanti għall-oqsma li tmiss magħhom il-politika ġewwa pajjiżna.